Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Kull darba li naslu fl-aħħar ġenet tal-iskola u nħossu l-vakanzi tas-sajf joqorbu, ikun hemm ħaġa waħda biss li l-kol inkunu rridu nagħmlu biex nuru l-ferħ tagħna. Inkantaw vuċi kbira u nisfnu b'kemm għandna saħħa. Il-mużika hija l-isbaħ lingwa fid-dinja. Anke jekk inkunu ġejjin minn pajjiżi differenti jew nitkellmu lingwi differenti. Meta tibda id-doq kanzunetta ferriħija, kulħadd jibda jċabċab flimkien. Il-mużika taqqadna l-koll qisna familja waħda kbira. L-aħħar ġranet tal-iskola dejjem jiġu ċelebrati b'xi kunċert żgħir jew bisfin fil-bitħa, mument fejn nelbu l-mistħija. Naqbdu mikrofonu u nkantaw l-aktar kanzunetti favoriti tagħna. Ejsta din f'karaoke. Wasal il-mument li tant ilhom jistennew. Il-ħbib tagħna fir-razzett inġabru kollha għal kunċert ta' tmiem is-sena. Fuq quddiem nett kien hemm Baba. Baba kienet il-kantanta ewlenija llum. Warajha il-banda bdiet iddoqq. Illum kien imiss lil Nunu biex idoqq it-tambur, beda jħabbad b'żewġ labsijiet tal-injam. Tetu sab żewġ blokki tal-injam u beda jħabbadhom flimkien biex jagħmel il-pass mal-mużika. Kika, bl-enerġija kollha tagħha, kienet qed iddoqq żewġ għotjien tal-borma li għamlu l-istorbju. U Zizi kienet iż-żeffina ewlenija. Bdiet taqbes fuq siq waħda, imbagħad iddur dawra tont u tolli jdejha l fuq lejn is-sema. Malli rawa, l-oħrajn ma felħux jibqgħu idoqqu biss. Baba, Nunu, Tetu u Kika ħallew l-istrumenti tagħhom, qabdu jdejhom flimkien u bdew jagħmlu l-istess passi ta' Zizi il-koll f'daqqa. Ħara kemm huma ħelwin, qed jisfnu jkantaw bla waqfien, sakemm ħara għajjew u waqgħu fl-art u issa qed jitqu b'kemm jifilħu. Mużika. Kant. Sfin. Karaoke. Niċċelebraw. Kemm għexna avventuri, kemm tallimna affarijiet sbieħ, kemm kliem ġdid taqna wkoll xi ftit dak li jedna u għamilna żgur qatt mhu se jiena ninsih. Wasal ħin li nitbedu kontra qalbi ħajkolli mmur. Ma nafx meta nerġa' narak iżda f'qalbi tibqa' żgur. Wasal ħin li nitbedu kontra qalbi ħajkolli mmur. Ma nafx meta nerġa' narak iżda f'qalbi tibqa' żgur. Ktieb. Storja. Naqraw. Daħq. Avventura.
Issa huwa ċans tagħkom. Irridkom il-kol tqommu bil-wifqa minn fejn qegħdin. Ħallu ftit spaċi madwarkom għax wasal il-ħin biex niċċaqilqu flimkien. Għaraw ftit l-iskrin taħdejja. Għandna 4 vleġeġ maġiċi. Għandna daqsxejn mużika b'ritmu maġwel u ferriħu wkoll. Meta tixel il-vleġġa li qed tippunta l fuq, irridu naqbżu fl-arja il-kol f'daqqa. Meta tixel il-vleġġa l-isfel, irridu nitbaxxew mal-art malajr. Meta tixel il-vleġġa lejn ix-xelluk, nagħmlu pass kbir lejn in-naħa tax-xelluk. U meta tixel il-vleġġa lejn il-lemin, nagħmlu pass kbir lejn il-lemin. Jien se ngħidilkom x'pass nagħmlu u intom tridu tagħmluh miegħi mal-mużika. Lesti? DJ il-mużika! Ara, vleġġa l-fuq! Ejja, il-kol flimkien! Qabżu l-fuq! Proset! Issa! Xelluk! Pass lejn ix-xelluk! Professili, proset! Se nibdew naġlu issa. Vleġġa l-isfel, ejja, baxxew mal-art. U issa, lemin, pass kbir lejn il-lemin. U issa l-esplużjoni finali. Il-kol f'daqqa mar-ritmu, ejja, il-fuq, l-isfel, xelluk, lemin, ejja, qabżu, tbaxxew, pass u friżaw f'poża bħal statwa. Wow! X'koreografija perfetta! Aħna l-aqwa tim ta' sfil li qatt teżista. Kolli nammetti, Tajtu li nifsi b'din l-enerġija kollha li għandkom. X'festa tal-ġen kienet din! Il-mużika għandha maġija inkredibbli li tagħmilna ferħanin u tneħħilna kull dweq li jista' jkollna. Kemm inħobb nara tbissima fuq wiċċkom waqt li nkunu qed naqbżu u niċċelebraw. Inselmilkom. Ciao ciao! ħafna paċi u slim, saħħa u grazzi, kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.